Inkomplu għaddejn fxandira diretta u aħnanki bħala programm Kalamita nemnu fil-kwalità Malta, fil-kwalità illi joffri pajjiżna. Kumpanija illi għalqet mit-sena hija Magro Brothers, illum Magro Group miegħi nilqa l-Sur John Magro. Nsellim lek. Sellim lek Alfred u nsellem it-telespettaturi ta' Kalamita. Li huma ħafna eluf. Ekku, numerużi. Jiena nirringrazzja lilek mill-bidunet tas-support li dejjem sibna minn għandek fil-programmi edukattivi tagħna għax kemm Kalamita u edukattiv. U Tereża hija entertainment. Ekku. Naf lis-sinjura tiegħek ukoll. Ekku. Inselmilha minn hawn. Issegwi Tereża. Ekku. Dawk li jkunu d-darma speċjali għalihom u għawen sux vera. U grazzi għalik u għal ħafna bħalek li jemnu fina fil-proġetti tagħna. Aħna nistgħu nwasslu fid-dar tagħkom dawn il-programmi, dawn id-dramas, etc. Però Magro, il-familja Magro, meta semmija tadam mit sena jiena nawguralkom, xi jfissru dal mit sena? Kif issa se naraw feature ta' storja ngħidlu jien. Ekku, ekku. Kif bdiet? Fejn kien il-bidu? Il-bidu kien ix-Xewkija Għawdex minant nannu tiegħi li kien jismu Ġanni, jiena fil-fatt nimsemmi għalih. U li dan ma kienx fit-tadam, imma kien kumpratur. Xi fisser kumpratur? Kien imur jixtri l-affarijiet li jipproduċu l-bdiegħu għawċejn, jiġi Malta għal ġimgħa sħaħ biex jipprova jbeħħ dawn l-affarijiet minn Għawdex. Flus ma kienx hemm u allura minn flok jitħallas bi flus, kienu jsiru ħafna tpaltit, bl-Ingliż jgħidulu bartering. U dawnha kienu ipartu. Ipartu ma' xulxin, u kien jieħu dan l-affarijiet li Għawdex ma kontx issib. U jipprova jerġa' jipaltatom mal-bdiegħu għawċin. U hekk bdejna il-familja Magro fin-negozju tal-agro li għandu x'aqsa mal-bidja. Ovvjament imbagħad ġew it-tliet tfal tan-nannu tiegħi, il-papa tiegħi kien wieħed minnhom, u dawn kienu komplew ikabbru n-negozju tagħhom. Kif ħanaraw fil-feature, fl-1934 dawn iddeċidew li jidħlu fis-settur tat-tadam. U mid-dikinhar sallum għadna għaddejjin nipproduċu it-tadam f'Għawdex u nesportawh. Ekku, għaliex jgħidu u ħafna jgħidu sa naraw l-istorja flimkien. Illi t-tadam tagħna tal-art Maltija u Għawċija u għal aħjar qed issa ssib fl-Ewropa u fil-Mediterran. Ekku. L-ewwel nett għall-ammont ta' xemx illi aħna ngawdu minnha, aħna qegħdin fiċ-ċentru tal-Mediterran. It-tieni nett għat-tip ta' raba' aħna. Il-raba, ħafna mir-raba tagħna huwa nieqes mill-ilma. Allura ħafna mill-frott li nipproduċu jibqa' iżgħar minn dak ta' pajjiżi ikbar minna, però l-benna tiegħu għax ikollu inqas ilma għax ibati mill-ilma għax ma jsibx biżejjed, il-ħlewwa tiegħu jkun ħafna iżjed minn dak li jiġi importat. Ovvjament dan jirrefletti fil-materja prima u nkomplu nġorroħ x'għandna huwa li nkomplu nġorroħ sa ma jasal għand il-konsumatur. Sew Malti u sew dak barra minn Malta. Kwalità Malta. Da f'dan il-kuntest nista' ngħid kwalità Għawdex. Għax naf li Għawdex hija għal qalbek, kif hija għal qalb ħafna anke Maltin u Għawġin, Għawdex hija parti minna aħna aħwa Malta u Għawdex pajjiż wieħed. Tista' tgħid li nagħtu support il-Xurġin f'kollox. U x'vera, jien nismagħhom l-Awġin jgħidu l-aqwa turist huwa Malti. Il-Malti. Is-Sur Magro prepara lina dan il-feature biex aħna nsellmu lil dawk kollha, mhu speċjali l-papa tiegħek u l-familja kollha, illi ktaw kontribut biex din hija llum waħda mill-kumpaniji stabbiliti. Jiena nirringrazzja lis-Sur Magro għax jiena dejjem ngħid li grazzi għalikom u għal ħafna bħalkom. Qed jgħixu ħafna familji. Illum kemm tħaddem ħaddiema? Mela, ħaddiema diretti magħna għandna 120. Però barra minn ħafna ħaddiema, aħna nagħtu xogħol li dawk li jmissu magħna. Pereżempju dawk li jaħdmu fil-packaging, dak li jaħdmu fl-advertising, dawk li jaħdmu fit-trasport, dak li jaħdmu fil-bieħ. Dak mhumiex impjegati tagħna. Ċirku. Żgur ċirku. Allura aħna nagħtu nikkrejew jirnexxina nikkrejew ħafna xogħol. Ekku, ma direttament hemm 120 familja. 120 u fis-sajf jitlal 160. Proset, jiena għalhekk dejjem ngħid li kull gvernu minnu għandu jgħin lill-industrija ta' pajjiżna għax grazzi għall-industrija ta' pajjiżna il-familji tagħna jistgħu igawdu mill-paga u bekk kif qal is-Sur Magro rota.
kollox flimkien. Ejja naraw il-mit sena ta' Magro Brothers. Il-kumpanija Magro Brothers ta' fil-bidu tagħha fir-raħal tax-xewkija f'Għawdex, fejn nannuwi Ġanni kien jgħix u jaħdem mal-familja tiegħu bħala kumpratur tal-prodotti tal-bidja. Beda l-attività tiegħu fl-1886 fl-età żgħira ta' 20 sena. Mingħajr flus imma mimli tama u fiduċja, kuraġġ ta' sur u għaċċana s-suċċess. Malajr sar espert tat-partit, jinnegozja kull ma kien jiġi għalidejh. Sakemm bena biżejjed kapital biex seta' jitfa' l-offerta għall-Kappillanija, l-irkant ta' kull sena li kien jorganizza l-arċipritt tar-raħal tax-xewkija u li permezz tiegħu kien jibdel donazzjonijiet ta' oġġetti lill-Knisja fi flus kontanti. Din il-bravura għenitu jassigura provista stabbli ta' kull xorta ta' prodotti tal-bidja mill-gżira Għawdex. Dritt wara beda jaqsam lem Malta u hemm jipprova jbeħħ il-prodotti fis-swieq madwar il-port il-kbir biqleħ ikbar. B'dawn il-viżiti regolari lejn dawn is-swieq f'Malta, huwa malajr intebaħ li kien hemm iktar opportunitajiet għalih u għall-familja żagħżugħa tiegħu. Ġanni ħass li din kienet opportunità tajba biex jibda jrabbi hu stess baqara simna u tjur. Beda jinnegozja wkoll l-alf tal-annimali u ġwies li kien ippartat ma' negozjanti Maltin ma' prodotti friski u tjur minn Għawdex. Fl-1916, meta għalq 50 sena, huwa martu Ġanna li kienet ukoll mara tan-negozju u li kellha ħanut tal-merċa, iddeċidew li jiddaħlu l-tliet oliedhom subien fin-negozju u waqfu ditta kummerċjali bl-isem ta' Magro Brothers. It-twaqqif formali tad-ditta f'Mejju tal-1916 tat lill-familja Magro l-opportunità biex jissupplixxu lis-servizzi Ingliżi. Peress li l-awtoritajiet Ingliżi f'Malta kienu jippreferu jakkwistaw il-bżonnijiet tagħhom mingħand ditti stabiliti u mhux mingħand individwi. It-tliet ulied subien ta' Ġanni kienu Luigi, Giuseppi u Manuel, missieri Manuel li żar fosthom. Bit-tlieta ħwa jaħdmu fin-negozju tal-familja, l-attività kummerċjali ta' Magro Brothers komplit tespandi u tikber sa ħansitra lil hemm minn xtutna. Bdew huma stess jimpurtaw il-ġwies u baqara s-simna u daħlu għall-esportazzjoni ta' żrieraħ tal-kemmun, qoton u bitzilla. Fl-1934 huma ddeċidew li jimbarkaw fuq avventura ambizzjuża u joħolqu attività ġdida industrijali f'Għawdex li hija attività għadha ddejja b'saħħitha sal-ġurnata tal-lum. Huma inkoraġġew bdiew għawċin ikkabru ta' dan fuq bażi kummerċjali u taw bidu għall-produzzjoni tal-konserva taħt il-marka popolari bl-isem ta' Three Hills, it-tliet oljiet li huma sinonimi mal-emblema ta' Għawdex. Biex jikkonvinċu li l-bdiewa jaqilbu mill-uċċoħ tradizzjonali għat kabbir tat-tadam, huma bdew iwiedu flus kontanti għat-tadam minn flok fuq bażi ta' tpaltit bħall-bqija tal-agrikultura ta' dak iż-żmien. L-aħwa Magro baqgħu dejjem ambizzjużi li kabru n-negozju tagħhom u daqshekk ieħor li jkomplu jgħixu u joperaw mill-gżira Għawdex. Għalhekk it-trasport u l-aċċessibilità għal Għawdex kienet ta' ostaklu kbir għall-pjanijiet tagħhom. Malajr ħadu deċiżjoni koraġġjuża illi fl-opinjoni tiegħi uriet il-kapaċitajiet tagħhom li jbidlu ostakli f'opportunitajiet. Sal-1944, il-merkanzija bejn il-gżejjer kienet data tinġar bid-dajjes tradizzjonali Għawdex illi kellhom kapaċità limitata. Għalhekk il-familja tiegħi xtraw il-vapur ħanini li kien l-ewwel vapur tat-tagħbija b'servizz regolari fuq ir-rotta bejn Għawdex u l-port il-kbir. Dan kien il-bidu ta' 30 sena ta' involviment dejjiemi ta' Magro Brothers fit-trasport bejn il-gżejjer b'diversi opri tal-baħar. L-ispirtu tagħhom ta' imprenditori u l-għaġġ biex ikomplu jkabru n-negozju ma waqafx hemm. Fis-snin ta' wara issieħbu fl-importazzjoni tal-karozzi Ġappuniżi billi investew fil-kumpanija Michael Dabono Limited. Dritt wara, l-aħwa Magro daħlu wkoll għan-negozju fil-proprjetà f'bosta rħula madwar Għawdex u b'hekk saru pionieri fir-real estate ta' Għawdex. F'Awwissu tal-1963 missieri miet fl-età żgħira ta' 50 sena. Uħutu marru waraħ fl-4 snin ta' wara.
għal-14 sena ta' wara, il-negozju kien immexxi b'sakrifiċċju personali kbir minn ommi u tzija Rita. F'Mejju tal-1977, hija Michael, oħti jien u jien akkwistajna l-isma kollha fin-negozju ta' Magro Brothers. Issa kien wasal iż-żmien tagħna biex immexxu n-negozju tal-familja aħna tfal. Bħala t-tielet ġenerazzjoni fin-negozju tal-familja, aħna sibna d-dinja totalment differenti li hemm il-konfini tal-intrapriża tagħna. L-elezzjonijiet ġenerali tal-1971 ġabu magħhom bidla fil-gvern li daħħal politika ġdida ta' protezzjoni għal prodotti lokali u restrizzjonijiet kbar fuq l-importazzjoni ta' prodotti tal-ikel minn barra. Dan wassalna biex niffokaw iżjed fuq l-attività tagħna ta' proċessuri tal-ikel u inqas fuq l-importazzjoni ta' prodotti minn barra. Bħal ta' qabilna aħna bqajna determinati li ngħixu u nmexxu n-negozju minn għawdex stess u nżommu r-rabta qawwija fir-relazzjonijiet man-negozjanti ħbib tagħna Maltin u dawk barranin. Michael u jien konna ta' età żgħira, mimlija ħeġġa u determinati li nerġgħu nġibu lil Magro Brothers minn ta' qudiem nett fil-komunità kummerċjali Maltija. Ħdimna bi sħiħ biex nittrasformaw il-fabrika li uritna f'ċentru ta' produzzjoni orjentata għall-kwalità. Żidna l-għażla tal-prodotti u komplejna fuq is-suq Malti li kien għadu protett. Iżda fl-1987, bidl-oħra fil-gvern ġabet magħha trasformazzjoni totali oħra fil-politika u direzzjoni ekonomika tal-Gżejjer Maltin. It-tmiem tal-protezzjoniżmu u sħubija fl-Unjoni Ewropea kienu jfissru d-daqqa tal-mewt għal dawk il-produtturi Maltin li ma kenux lesti jorganizzaw ruhom għal-bidla. Hija Michael u jien ħadna d-deċiżjoni koraġġjuża u naċċettaw l-isfida. Imbarkajna għalhekk fuq investiment immens fil-bini ta' faċilità tal-proċessar tal-ikel li kellna dimensjoni kbira u bi-standards tal-Unjoni Ewropea. Il-fabrika l-ġdida kienet lesta fl-1995, żmien sew qabel id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Din iż-żieda fil-kapaċità tal-produzzjoni u bl-impjant il-ġdid aħna bdejna nħarsu għal darbuħna li nswieq barranina l-prodotti tagħna. Illum ninsab kuntent illi l-istrateġija tagħna ħadmet sew. U issa ninsabu kompletament integrati u rispettati kemm fl-Ewropa u bnati oħra. Tallimna illi fil-qasam tan-negozju il-bidla trid tkun xi ħaġa kostanti u għalhekk kontinwament niżviluppaw u noffru prodotti ġodda. Barra l-prodotti tradizzjonali tat-tadam u ikel ieħor fil-bottijiet, illum nipproduċu wkoll ġibniet u jogurts artiġjanali. Aħna kburin ukoll bil-kunċett u l-prodotti ta' savina li qed jakkwistaw fama tajba kemm f'Malta u kif ukoll barra minn Malta. Il-kumpless tal-fabrika tagħna fix-Xewkija bdinneħ f'attrazzjoni turistika minn fejn noffru esperjenza unika ta' turizmu agrikolu li jitgawda kull sena minn eluf ta' viżitaturi kemm Maltin u kemm barranin. Karatteristika li tispikka fl-istorja tal-familja tagħna huma il-valuri ta' onestà u integrità, valuri li jiffaċilitaw relazzjonijiet dejjiema anke fin-negozju. Mejjuna wkoll mill-fortuna li dejjem sibna grupp ta' impjegati u kollaboraturi kapaċi xogħolhom u ta' rispett. Jien grat ħafna għal kif żvolġa n-negozju tal-familja fil-passat u ninsab fiduċjuż fil-futur ta' Magro Brothers. F'dawn l-aħħar snin aħna rawwamna r-raba' ġenerazzjoni tal-familja Magro biex iħadnu l-valuri l-iktar importanti tagħna u jieħdu f'idejhom it-tmexxija ta' Magro Brothers. In-negozju llum huwa diġà mmexxi mit-tfal mejjunin minn managers professjonali li jien ċert li ser ikomplu jmexxu il-kumpanija baqal biex Magro Brothers tibqa fuq quddiem fil-komunità kommerċjali ta' Malta. Dawn l-aħħar mit-sena ma kinux faċli għall-familja tagħna.
iżda segwi il-vjaġġ ta' Magro Brothers ikompli b'impenn, kapaċità u kuraġġ. Vera proset, hemmhekk fi ftit minuti segwejna l-istorja ta' waħda mill-kumpaniji stabiliti f'pajjiżna. Jiena minn qalbi nawguralek x'ikun il-messaġġ tiegħek lil dawk iż-żgħażagħ li forsi qegħdin jibdew negozju llum. Illum f'pajjiżna għandhom l-opportunitajiet kollha jekk iridu. X'ikun il-messaġġ tiegħek għalihom? Sempliċi, il-messaġġ tiegħi huwa kuraġġ. Aħna u l-familja tiegħi minngħawdex li hu ftit il-bogħod mill-kumplament ta' Malta, irna x'inna nibnu dak li qegħdin nimmaniġaw illum. Jiġifieri billi toqgħod gerger u tajt x'ma nixtax nagħmel, dejjem ħassib fiex twaħħal. L-importanti huwa li dak timmira floli kemm jista' jkun u tagħmel pass pass biex tipprova tatwa dak li kont ħlomt bih. Ovvjament jekk jagħta qalbu bil-bidunet ma jista' qatt jimxi l qudiem. Jiena fl-aħħar tal-features smajtek tajt ma kinux faċli dal-mid-sena. Jien immaġina l-bidu tal-ġenerazzjoni tiegħek kemm sabu ostakli. Mhux hekk. Qas nistgħu nimmaġinawhom illum, illum biex naqsmu b'hemm Malta għawdex f'sija taqsam tkun fejn tkun Malta l-għawdex taqsam. In-nannu tiegħi kien idum jumej biex jiġi Malta, jagħmel tliet ijiem oħra u Malta u jumejn oħra biex jerġa' jmur għawdex. Jiġifieri kienu żminijiet kifrin ħafna. Ħankellmek ftit fuq it-tadam innifsu. It-tadam li jiġi mkabbar illum. Sewa. Huwa l-istess tadam li kellhom missirietna. Li hemm huwiex. X'hemm differenza? Id-differenza huwa illi dar ikanna tadam ċatt, ma nafx inti għadek żgħir, ma tantx tiftakru, kien ċatt kbir li hu tajjeb biex tieklu, ħelu biex tieklu. It-tadam li llum ikunu rridu aħna għall proċessar irid ikun jom fl-ilma. Dak it-tadam iċ-ċatt ma kienx jom fl-ilma, kien ikun tqil. Għaliex inkunu rriduh jom fl-ilma? Illa għaliex aħna fil-fabrika minn xin jiġi t-tadam biex indaħloħ ġewwa l-fabrika, indaħloħ jom fl-ilma. Allura it-tadam li kellna dari ma nistgħux naħdmuh illum bil-magni li għandna llum. Dari ħafna xogħol kien isir bl-idej u allura kien jirnexxilhom. Illum peress li x-xogħol m'għadux isir bl-idej, isir bil-magni, kellna nadattaw ir-razzetz apposta tat-tadam tajbin għall proċessar. U għaliex jintuża l-ilma ġas biex iġor it-tadam? Iva, l-ilma jintuża apparti biex taħslu, imma jintuża prinċipalment biex inġorru t-tadam minn barra li tkun ambjent ftit maħmuġ għal ambjent iktar hygienic, iktar inti ġejt il-fabrika, tara kif isiru l-affarijiet, u allura hemmhekk inqas ma jkollok nies u inqas ma jkollok movimentazzjoni ta' makkinarju aħjar. Allura nażlu l-ilma biex ikun nistgħu ndaħlu it-tadam ġewwa l-fabrika. Nixtieq inkellmek fuq xi ħaġa x'naf li intom tieħdu ħafna ħsieb. Ħafna nies nismagħhom jgħidu jiena qishom jinkwetaw in-nies. Jgħidu lek illum qegħdin nieklu ħafna ikel proċessat, jien naf il-kabboċċi rridu nkabruhom malajr. X'ikun il-ħsieb tiegħek? Kif inhu weġbuhom il-dawn in-nies? Bħal ħafna affarijiet oħrajn, fid-dinja jrid ikollok bilanċ. Mir-rejba żejda u allura dawk iġibu magħhom ħsarat kbar ukoll. Però mbagħad hemm il-progress u l-progress ma nistax iżommu. Pereżempju, dari kien hawn ċertu mart li kien ġej minn nuqqas tandafa. Illum fosthom fil-ħalib pereżempju. Fosthom ħalib. Illum kien hawn id-den irqiq pereżempju. Nirringrazzjaw il-bambini li llum ma għadhomx eżistu. Però issa illi tant għandna ndafa illi l-ġisem tagħna dawk l-immune system tal-ġisem tagħna peress li ma fadallux bżonnhom bil-mod il-mod qiegħed iwarrabhom. U allura anke mit-tajjeb xi kultant jista' joħroġ il-ħażin, okej? Allura rridu nżommu l-affarijiet bbilanċjati. It-tfal kemm jista' jkun tagħna pereżempju, rridu noħorġuhom imorru fil-kampanja. Jagħmlu kuntatt man-natura, mhux dejjem maqfulin fid-djar tagħhom iħarsu lejn il-kompjuter jew lejn it-television, ma jiġu joħorġu.
u jmissu u jitħamġu u koll. Bejn l-art Awċija u l-art Maltija, hemm xi differenza, per eżempju l-ħamrija, hija differenti għax jien ġieli nisma'ħom. Jgħidu l-imbitta Malta, per eżempju jgħidu lek il-rosé, per eżempju, it-tjeb tagħmlu minn għawdex. Hemm xi differenza? Iva. Għalkemm aħna viċin? Iva. Fil-fatt, it-tadam l-ewwel tadam li jikber f'Malta ma jikbirx f'Għawdex, jikber fin-naħa tan-nord ta' Malta, li huwa l-Poales u dawk in-naħat ta' Malta. Imbagħad jikber it-tadam ta' Għawdex, imbagħad jikber it-tadam ta' Ħażebbuġ. Dan il-prinċipalment huwa dovut għat-tip ta' raba, għat-tip ta' ħamrija li hemm f'dawn iż-żoni partikolari. Ovvjament Għawdex għandna iktar tafli, il-raba tagħna fih iktar tafli. Okay? Mentri fil-Poales hemm iktar aħmar, iktar jisib iktar ilma, jisib allura jibda iktar qabel, right? Imbagħad jibda Ħażebbuġ wara. Ħażebbuġ f'Malta dak huwa l-aħħar l-iktar wieħed tardif. Jiġri hemm differenzi iva. X'ikun il-messaġġ finali tiegħek lill-telespettaturi tagħna, lill-Maltin u l-Awċin wara dawn il-mitsena? Jiena l-messaġġ tiegħi huwa grazzi kbir għan-nies kollha illi jużaw il-prodotti tagħna. Grazzi kbir għal-Malta u Għawdex illi għandna wisq affarijiet sbieħ li għandna bżonn napprezzawhom iżjed. Ftit tal-weekend ilu jidher li saret il-fiera kwalità Malta. Kemm huwa importanti li nneħħu l-mentalità għaw ċertu Maltin, il-mentalità tagħhom hija li l-prodotti Maltin u mhix prodotti tajbin. Appuntu għalhekk saret dik il-fiera għal darb'oħra. Malta għandna kwalità sur Magro. Ħana, jiena l-15 ilu aħna kull sena niġu assessjati minn awdituri barranin. Meta ngħid barranin ma jkunux nafu la meta ġejjin, la min ħajkunu, ma jkunux Maltida, ma nafuhomx u ma jafuniex. Din is-sena ħadna ċertifikat AA Plus li huwa l-ogħla li jista' jkollok fl-Ewropa. Jiġifieri mhux ngħidu imma għandna ċertifikati x'nuru li aħna kapaċi daqs kwalunkwe kumpani oħra, almenu fl-Ewropa żgur. Jiena naħseb anki iktar barra mill-Ewropa. Fil-waqt li nirringrazzjak li qed l-istadina tiegħi nawguralek aktar suċċessi. Ringrazzja lilek, Alfred. Għalik, għal-familja tiegħek u għall-ħaddiema kollha, numru kbir ta' familji li grazzi għalikom jaqalgħu lajxin ta' kuljum. Noħu l-opportunità biex inselli għall-Awċin kollha x'naf li jseguna ħafna. Jsegu Kalamita u Tereża. Nirringrazzja b'mod speċjali s-sinjura tiegħek Lin. Ekku. Inselmilha minn hawn u naħseb hija lit. Naħseb qed tarana. Ekku, lit. Mhux ix-xellugija u l-leminija, tnejn naħseb mhux hekk. Grazzi Lin, nselmulek ukoll minn hawn u grazzi li tara Tereża wkoll. Nirringrazzja s-Sur Magro awguri lilek u l-ħaddiema kollha anke l-festi t-tajba jekk Alla jrid. Nirringrazzja. Resqin lejna. Ringrazzja. Il-kwalità tal-prodotti Maltin għandna nkunu gburin bihom. U jiena dejjem nappella il-ħin kollu biex l-ewwel nagħżlu Malti. Ħalli ngħinu lil nfusna. Ibqgħu magħna.